L-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol fetħet investigazzjoni dwar dik li qed tissejjaħ bħala figura familjari fiħdana li allegatament kienet qed tafża lill-impjegati tal-Electrogas meta jkunu se jsiru ispezzjonijiet dwar is-sigurtà. Dawn l-ispezzjonijiet suppost isiru għall-arrieda. Il-każ imur lura għaż-żmien meta kienet qed tinbena l-Power Station il-ġdida b'rapport tal-OHSA li f'dak il-perjodu kien sab nuqqasijiet relatati mas-sigurtà waqt il-proċess ta' kostruzzjoni tas-sit. L-awtorità kienet wissiet li jekk dawn in-nuqqasijiet ma jitranġawx, allura ma jkollix għażla ħlief li titwaqqaf il-kostruzzjoni sakemm is-sitwazzjoni ma titjibx. Fost il-problemi nnotati kien hemm nuqqas ta' uffiċjal li jagħmel supervizjoni tal-proġett minkejja li dan għandu jkun hemm bil-liġi, kif ukoll li x-xogħol ta' tħaffir li kien qed isir ipoġġi f'riskju lil ħaddiema. F'korrispondenza elettronika żvelata lil The Times of Malta, id-direttur kummerċjali tal-Electrogas, Catherine Holpin, ġiet notifikata li Ministru tal-Gvern tkellem mal-OHSA biex jikkalma s-sitwazzjoni. Holpin saħansitra rċievit dettalji ta' persuna fih dan l-OHSA li fil-korrespondenza jingħati li kellha tagħmel żjara mhux uffiċjali fis-sit tal-Electrogas. Fil-korrespondenza jingħad hekk. Żjara tas-sit qabel l-ispezzjoni uffiċjali mill-OHSA tkun utli u din hija persuna li tajjeb li tkun taf. F'korrispondenza li segwi Holpin tistaqsi jekk hemm xi ispezzjoni ppjanata u li se tagħmel kuntatt mal-uffiċjal indikat lilha. Dan kien suġġerit lil Holpin meta f'korrispondenza jintqalilha li grazzi għal dan l-uffiċjal l-Electrogas tkun taf meta se ssir l-ispezzjoni u jiltaqa' magħha minn qabel b'mod mhux uffiċjali. L-investigazzjoni dwar dan il-każ qed titmexxa minn ex membru tal-Ġudikatura.